l-20 sena tal-ikirix minn april fuq għan. Seduta speċjali l-erba fil-axija, il-Parlament Malti ratħaj l-President u xenti Giorgio Vella, għal-ħedma tiegħu fl ħames snin. Dan f'mozzjoni li tresqet mill ministru Robert Abela, ġieti sekondata mill kaptu l oppozizjoni Bernard Grek u approvata mill deputati kollha fil-Kamra. Diskors tal-okkazjoni l ministru għal, kif il-President Giorgio Vella jħob l-pajizna u għanki kif wera b-mot Kienu xkienu il-ċirkostanzi il-President Vella dejjem baqa autentiku lejn dak il-liju. Bniedem kolt, bniedem rett u t u bniedem li ħaddan sens għawi ta' stat. Iħob li l-Malta u vuċi soħda fa’fur pajizna anka fuq livell internazjonali. Awnek, doktor Abela, sema ħames punti dwar il-Presidenza Għorġ Vella fostom l-palbija ta' dinja sab sfid internazjonali fostom l-pandemija u ba' jizzom il-kuntat mannis fostom l pazjenti barra minċtutna. Il-Prem-Ministru semma kif dawna ħar snin. Il-President Vella sab politiku u dejjem ed admirijiet tijaw skont il-Kostituzzjoni. Għaw semma kif kienem esponenti li talbu għar rizenja tijaw u daħalx fl-arena tal-politika partijġjana. Dr. Abela semma kif kienem momenti me tal-President ma' dwar reformi mresqin mil-Gvern, fostom dwar il-liġijiet tal-użu responsabli tal-kannabis, id-wassiħ tal-liġijiet tal-IVF, fostom dwar bil-28. Għaw doktora Dr. Abela sosna li anka jak ma kienxem qbil, dejjem kienem rispet bejn iż-żewċ naħat. Il-Prem-Ministru semma kif il-President Vella maħadimx mil-palazz tal-Gram fil-Belt. Minħabba r-restaw li kien u anka ħadem għat-twaqif tal-Kunsil tal-Lingwa Maltija. Kallu rispett internazjonali u barra minn għadda l-messagġ ta' pajizna. Dur il-mozzjoni tkellem il-kap tal-Oppozizjoni Bernard Grek li sosna kif il-President Vella ta' ħafna l pajizna anka fil-karriera politika tijaw. Il-Parlament issa ġorna għal-ħamis 4 april. Ma' Miriam Spiteri Debono nħatar pala l-11 il-President tal-Republika. Din istaduta speċjali se sir fil-sana ta' tron fil-Palazz tal grammastru fil-Belt Valletta. Għawna l speaker Anġlu Farruġa jgħati l-ġurament tal-ħatra l-Nutar Spiteri De Bono pala l-Kap tal-Istat.